L-Unjoni Ewropea mistennija tiddikjara li l-proġett tal-pipeline tal-gass huwa eliġibbli għal fondi Ewropej. Kmieni l-erba' filgħodu wara diversi diskussjonijiet bejn il-Kunsill Ewropew, il-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni Ewropea ġie konfermat li Malta għandha tgawdi minn deroga biex tikseb finanzjament Ewropew għal proġett tal-pipeline li minnu huwa eventwalment li jgħaddi l-idroġenu. Dan l-istazzjon huwa informat li issa jonqos vot fil-Kunsill Ewropew u fil-Parlament Ewropew wara negozjati li għalihom Malta negozjat l-argumenti tagħha b'suċċess fosthom li dan il-proġett huwa ta' interess komuni għal kumplament tal-Istati membri. Mawa News il-Ministru Mirjam Dalli sostniet li l-Gvern huwa impenjat biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Ifisser ukoll li qegħdin nagħtu possibilità u qegħdin nagħtu l-opportunità lil pajjiżna li ħares lejn sorsi ta' enerġija notfa li jiddekarbonizza is-settur tal-enerġija u fl-istess ħin tina aktar serħan il-moħħ biex il-ħidma ta' dan il-Gvern tkompli ħalli nżommu prezzijiet stabbli għall konsumaturi Maltin kollha. Il-kriżi toli ta' prezzijiet f'daqqa fil-qasam tal-enerġija ġiet esperjenzata f'pajjiżi ġirien Ewropej iżda mhux f'Malta anke riżultat tal-hedging. Il-Prim Ministru Robert Abela dejjem għamel dikjarazzjoni b'saħħithom anke fil-fora internazzjonali fosthom fl-aħħar Kunsill Ewropew mal-mexxej Ewropej fejn saħaq li żieda fuq il-prezzijiet tal-enerġija m'għandix tinxteħed fuq iċ-ċittadin. Il-Ministru Dalli mbagħad qalet li l-Gvern qed jaħdem fuq l-immodernizzar tal-infrastruttura tal-enerġija u ħejji favur l-użu ta' teknoloġiji ġodda. Ilna dawn ix-xhur ninsistu dwar il-ħtieġa li pajjiżna iħares lejn l-idroġenu u dan nistgħu nagħmluh jekk ikollna l-possibilità li nagħmlu pipeline li jkun hydrogen ready li għadha pitada la darba jkollna aċċess ukoll għal hydrogen nadif inkunu nistgħu nittrasportaw il-hydrogen lejn pajjiżna bħala sors ta' enerġija. Xarejn ilu l-awtorità tal-ippjanar approvat b'mod unanimu l-bini ta' pipeline tal-gas taħt il-baħar bejn Malta u Ġiela fi Sqalija. Il-pipeline mistenni jkun twil 159 km u minnu hu ppjanat li ma jgħaddix biss il-gas tal-LNG iżda eventwalment l-idroġenu, riżorsa ferm iżjed nadif mill-LNG. Fl-aħħar jiem Matthew Caruana Galizja kiteb kontra l-finanzjament tal-Unjoni Ewropea għal proġett Malti tal-pipeline tal-gas u d-dim dal-attak fuq il-proġett rewħet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li ħarġet wassal messaġġ kontra fuq it-tema tal-enerġija bl-Oppożizzjoni komplet tattakka wkoll il-proġett tal-Power Station tal-gas li jiġġenera l-elettriku b'enerġija ferm iżjed nadifa minn dik ta' żmien GonZPN, il-Heavy Fuel Oil. U d-dim dan kollu l-Kamra tal-Kummerċ u anke l-Midja Indipendenti ħarġet tappella l-interess nazzjonali qabel il-partiġanizmu politiku u tennew il-ħtieġa li jkollna l-proġett tal-pipeline. Saħħu li l-pjan tal-użu tal-pipeline għall-idroġenu jitejjeb il-vijabilità fit-tul tal-proġett tal-pipeline tal-gas. Bil-Ministru għall-Enerġija tisħaq li dan il-proġett se jmexxina lejn il-ġenerazzjoni ta' enerġija iktar nadifa konformi mal-impenn ta' Malta favur il-Green Deal Ewropew.